Tim maqut li joffri ċertezza u stabilità f'mument fejn madwar id-dinja qed tirrenja l-inċertezza u l-instabilità. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista ippreżenta tim ta' 69 kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu li ġej. Bil-kandidati kollha warajh, il-Prim Ministru ddeskriva lin-nies li qed jirrappreżentaw lill-Partit Laburista tul din il-kampanja elettorali bħala persuni ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja li qed jingħaqdu flimkien għal għan wieħed. L-elettorat għandu għażla ċara ħafna. Il-passat jew il-futur. Dak li qed nofru aħna bil-manifest elettorali huwa mibni fuq il-bżonn illi ntejbu l-kwalità tal-ħajja. 1000 proposta għal-futur isbaħ. Inkella il-passat, bl-istess ta' qabel l-2013. Dawk li poġġew lil-kap tal-oppożizzjoni bħala l-wiċċ tagħhom għadhom jiddettaw sal-lum l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Nofs il-kandidati tal-Partit Laburista qed jikkontestaw għall-ewwel darba u ġejjin minn oqsma varji bħal dawk professjonali, sportivi, volontarjat, saħħa u edukazzjoni. 23% tal-kandidati għandhom inqas minn 35 sena. 23% ukoll huma nisa. Irridu naspiraw għal aktar kandidati femminili f'elezzjoni ġenerali. Iż-żewġ partiti għandhom l-istess persentaġġ ta' kandidati femminili. U dan konferma ta' kemm huma importanti ir-riformi fuq l-ugwaljanza li se jibdew jaħdmu minn din l-elezzjoni ġenerali. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista għandu tim kompetenti u kredibbli li jinsab lest biex bil-fiduċja tal-poplu iwettaq pjan ambizzjuż ta' 1000 proposta li jagħmlu minn Malta pajjiż isbaħ. B'wiċċi minn quddiem insostni li qed nofru għażla b'saħħitha lil poplu Awċi u Malti kemm f'dak li huma idejat u kif ukoll f'min se jkun qed jimplementa dawk l-idejat. Id-differenza qed tidher fuq kull livell. Għal-futur isbaħ li se jkun mibni fuq 3 prioritajiet. Malta isbaħ, kwalità ta' ħajja aħjar, opportunitajiet għal kulħadd. Dan huwa it-tim li jistħoqlu l-fiduċja fis-26 ta' Marzu. Malta flimkien il-futur sabiħ.